Hekk kif il-Belt Valletta bdiet huma l-jum impenjattiv ieħor bin-nies jibdew jaslu għax-xogħol u oħrajn jibdew ir-rutina ta' kuljum, One News segwa l-aħħar sessjoni ta' taħriġ għal parata li se ssir f'jum ir-Repubblika. Mas-7:09 ta' 3 filgħodu, il-kalma f'Misraħ San George inkisret blajjat tas-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta li bdew jagħtu l-istruzzjonijiet sabiex jagħmlu l-passi li jiffurmaw il-koreografija imħejjija għal-jum tal-Erba'. Jirriżulta li hemm stennija kbira għal dak li se jseħħ waqt il-parata bil-logutenent Adrian Cipriot jgħid li l-aħħar darba li saret din it-tip ta' parata f'pajjiżna kien fil-bidu tas-seklu 20. Qed insewla speċjali għax qatt ma saret minn Malta kemm ilha Repubblika. Tissejjaħ Trooping the Presidential Colour hija okkażjoni li kulħadd ilu jistennija, il-preparamenti ilhom għaddejjin issa ġimgħat. Fl-aħħar, illum hija l-aħħar ġurnata kienet l-aħħar rehearsal u għada hija biex insejħulek il-Big Day. U x'għandha speċjali din il-parata partikolari? Bażikament il-kulur presidenzjali magħrufa bħala l-istandard forsi ma' nies normali jgħaddi minn quddiem in-nies biex nuru ċertu rispett lealtà lejn il-kulur tal-President li il-President għadu ovvjament tkun preżenti għal din il-parata. L-aħħar sessjoni ta' taħriġ saret taħt l-osservazzjoni tal-Garrison Sergeant Major Roger Malveni li ħaħsieb il-koreografija. Huwa spjega li din hija parata kemm xejn ikkumplikata, hekk kif hija waħda mill-ikbar parati li hemm fil-manwal taċ-ċerimonjal u għalhekk trid taqqad kollox f'daqqa. Għandek il-color, għandek il-proċedura u l-protokoll tal-color, l-officers training, il-training tal-ranks, għandek at least 160 soldiers on parade. U ovvjament imbatem mill-AFM band. Bħala mużika se jintuża Royal Military Slow March li hija sinonima mat-tradizzjoni tal-Forzi Armati ta' Malta. Dan fil-waqt li l-banda se ddoqq mużika oħra wkoll. Bandmaster jażel il-mużika. Ovvjament it goes to the highest command, jiġifieri il-commander tal-Forzi Armati ta' Malta, and u hemmhekk ovvjament jażlu is-siltiet tal-mużika li għandhom naqra mużika vera sabiħa d-darba. Fost din il-mużika hemm id-diska Viva Malta. Biex bekk, wieħed se jkun jista' jsegwi mill-qrib il-kulur presidenzjali, hekk kif wara 3 ġimgħat u nofs ta' taħriġ b'iktar minn 20 sessjoni kollox jinsab lest għal jum ir-Repubblika.